Waqt żjara fl-uffiċini tal-MEPA fejn iltaqa' mal-ħaddiema, is-Segretarju Parlamentari Michael Farrugia nieda l-inizjattiva Semma Leħnek, inizjattiva li permezz tagħha il-pubbliku se jkun mistieden biex jagħti l-opinjoni tiegħu dwar kif jistgħu jkunu ssimplifikati aktar il-proċeduri fil-MEPA. Gvern ġdid huwa impenjat li jnaqqas il-burokrazija b'25% u għalhekk il-Gvern se jkun qed jaħdem fuq każijiet li jinvolvu tariffi esaġerati u dewmien bla bżonn, kif ukoll biex isir titjib fil-policies. Lan ta' din l-inizjattiva huwa li tiżdied l-effiċjenza u tiġi evitata wkoll id-duplikazzjoni ta' talbiet u proċeduri bla bżonn. Michael Farrugia qal li l-Gvern qed jaħdem biex kemm jista' jkun malajr inaqqas it-tariffi esaġerati li kultant jaqtaw qalb dak li jkun. Saret enfasi fuq il-policies li qed ixekklu inizjattivi ġodda fil-kummerċ fosthom ta' parking standards u anke oħrajn li qatt ma ġew aġġornati li wkoll qed issir ħidma biex tinstab soluzzjoni għalihom. Il-proċess ta' konsultazzjoni Semma Leħnek se jdum għal perjodu ta' 3 ġimgħat. Jibda minn nhar it-tnejn li ġejjin u jispiċċa 3 ġimgħat wara. Imma mhux se tkun xi ħaġa li wara 3 ġimgħat se nagħlqu widnejna u mhux se nkomplu nisimgħu il-ċittadini, il-klijenti tal-MEPA x'se jkunu qegħdin jgħidu dwar problemi li taqgħu magħhom. Nafu li ċ-ċirkostanzi jistgħu jinbidlu matul ix-xhur u snin li ġejjin u allura il-problemi li wieħed jista' jiltaqa' magħhom jinbidlu wkoll u anke l-aspettattivi tal-klijenti tagħna. U għalhekk l-email address illi fil-fatt ħajġi l-lonċjat se jibqa' miftuħ xorta waħda fix-xhur u snin li ġejjin. Permezz tal-inizjattiva Semma Leħnek il-pubbliku se jkun involut b'mod dirett fid-deċiżjonijiet li jridu jirregolaw il-futur ta' pajjiżna. Is-Segretarju Parlamentari Michael Farrugia ħabbar li fil-jiem li ġejjin se jmur ukoll Għawdex biex jiltaqa' mal-impjegati tal-MEPA f'Għawdex stess.